In-numru ta' vjaġġi b'tal-linja raw tnaqqis waqt il-pandemija iżda dan qed jola bil-mod, hekk kif bosta persuni qed jerġgħu jagħmlu użu mit-trasport pubbliku b'xejn. Spjega dan Ivan Pier Vella, direttur fih dan Transport Malta, li sostna kif qabel bdiet il-pandemija f'Marzu fl-2020, Malta rat numru rekord ta' vjaġġi bit-trasport pubbliku. U hemmhekk rajna żieda ta' 24% fil-numru tal-passiġġieri. Iż-żieda kienet prattikament f'kull settur ġifieri jkun adulti, jkun tfal. F'ċerta sezzjonijiet kienet ikbar, iż-żieda kienet ikbar minn postijiet minn setturi oħra. Minkejja n-nuqqas ta' passiġġieri waqt il-pandemija bejn Marzu u Diċembru tal-2021, in-numru ta' vjaġġi żdiedu b'24% meta kkumparat mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Vella stqal li numru sostanzjali tal-vjaġġi li saru s-sena l-oħra kienu bla ħlas. Is-sena l-oħra, ġielu 2021, il-fuq minn 20% tal-vjaġġi li saru fuq it-trasport pubbliku saru b'xejn għall-individwu li qed jivvjaġġa. U appella sabiex wieħed jagħmel aktar użu mit-trasport pubbliku, hekk kif filwaqt li hemm numru ta' vantaġġi marbuta mal-użu ta' trasport pubbliku, dan huwa ta' benefiċċju għall-ambjent. Għandek numru ta' vantaġġi. Minn barra il-fatt li inti qed tikkontribwixxi pożittivament għall-ambjent bit-tnaqqis tal-emissjonijiet, wieħed tajjeb jirrimarka li l-karozzi tal-linja li għandna llum huma kollha Euro 6. Jiġifieri qed ngħidu the highest standard ta' nuqqas ta' emissjoni minnhom.